Il-Ministru Konrad Mizzi kompli bl-attentati tiegħu li jtawwal kemm jiflaħ l-inkjesta dwar Panama Papers. Dan hekk kif Mizzi fetaħ kawża kostituzzjonali fejn qed jiddikjara li nkisirlu d-dritt tiegħu għal smigħ xieraq waqt li jiddikjara li l-protest ġudizzjarju kontrih għandu l-iskop li jħammeġ l-integrità tiegħu. Il-każ fil-konfront ta' Konrad Mizzi kien beda wara li Simon Busuttil, dak iż-żmien kap tal-Oppożizzjoni, kien talab li tibda inkjesta wara li l-Panama Papers kixfu lil Konrad Mizzi u Kembri, il-Chief of Staff tal-Prim Ministru, kellhom kumpanija fil-Panama. L-inkjesta għandha lan li jsir magħruf jekk inkisrux il-liġijiet kontra l-ħasil ta' flus, meta uffiċjali għolja fih dan il-Gvern Laburista fetħu kumpaniji offshore fil-Panama. L-inkjesta għandha tinvestiga mhux biss lill-Ministru Mizzi u lil Kembri, imma wkoll il-Prim Ministru Joseph Muscat, kif ukoll il-Brian Tonna, Karl Cini, Malcolm Sherry, kif ukoll Adrian Hillman. Iżda minkejja li l-inkjesta suppost ilha li bdiet żmien twil, il-Ministru Konrad Mizzi għamel mossa wara l-oħra biex iżomm milli din il-kawża tavvanza. B'din il-kawża kostituzzjonali tkun l-aktar riċenti mit-tattiċi tiegħu biex isir dan. Fl-applikazzjoni tiegħu il-Ministru Mizzi jiddikjara li hu m'għandux jieħu sem attiv fil-proċeduri li għaddejjin. Al-kontrarju tiegħu, Simon Busuttil bħal dejjem reġa' kien preżenti fil-qorti meta l-ġimgħa kellu jkompli l-każ. F'mossa ċara biex jaħrab milli jaffaċċja l-ġustizzja fil-kawża kostituzzjonali tiegħu, Konrad Mizzi jitlob lil qorti tiddikjara r-rikjesti ta' Simon Busuttil kif ukoll dawk ta' David Casa bħala nulli u ineffettivi. B'reazzjoni għall-aħħar mossa ta' Konrad Mizzi biex ma jaffaċċjax il-ġustizzja, id-deputat nazzjonalista Simon Busuttil iddikjara li dan huwa attentat ieħor iddisprat biex Konrad Mizzi waqqaf l-inkjesta milli tibda. Kompla li din il-mossa ta' Konrad Mizzi hija biss attentat ieħor biex ifixkel il-ġustizzja u jkompli jtawwal iż-żmien tal-proċeduri.